Nisab hawnhekk barra l-Belt Valletta fejn għall-ewwel darba mitwaqqif tagħha fl-1959 il-Funtana u Pjazza Tritoni ġiet inawgurata. Minn venda tal-linja, l-akwati tal-Funtana ta' Tritoni ingħataw lura lill-poplu bħala spazju pubbliku f'forma ta' pjazza. Dan hekk kif inqas minn sena xogħol, propju wara 300 jum ta' ħidma, il-figuri tal-bronz ta' fuq l-istatwa ttieħdu arrestaw lil mixtutna waqt l-akwati ddawru fi pjazza mill-isbaħ li se tkun qed titgawda minn dawk kollha li jitlu fil-Belt Valletta. Fiċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni li saret il-ġimgħa fil-għaxija fl-istess pjazza, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Pjazza Tritoni hija waħda mill-kullana ta' bidliet kbar li tinsab għaddejja minnhom il-Belt Valletta. Bidliet li ġejjin minn proġetti li saru kemm minn din l-amministrazzjoni kif ukoll ta' qabilha. Il-Prim Ministru qal li minkejja dawn il-bidliet, l-ikbar bidla li qed issir hija waħda ta' mentalità, attitudni u tal-mod kif qed ngħixu l-kapitali tagħna. Dr. Muscat irrakkonta kif fil-bidu tal-ħajja politika lokali tiegħu l-ikbar ilment li kien jaffaċċja mingħand il-Beltin u mingħand in-negozjanti huwa li jekk kif jgħaddi l-ħin tax-xogħol, il-kapitali bħalli kieku tmut, hekk kif kienu jilmentaw li n-nies ma kinux għadhom isibuha faċli biex jitlu l-belt u b'konsegwenza in-negozju kienet jintilef għal postijiet oħra f'pajjiżna. B'ironija qal li llum il-ġurnata l-istess persuni qed igergru li qed jitlu wisq nies fil-Belt Valletta u li ma jistgħux ilaħqu man-negozju. Il-Prim Ministru qal li dan huwa sforz ta' ħidma sfiqa li qed iwettaq dan il-Gvern fit-tentattiv li jirriġenera l-kapitali ta' pajjiżna. Madankollu fakkar kif għad hemm sfidi li jridu jiġu megħluba, partikolarment ir-reġenerazzjoni tan-naħa t'isfel tal-belt. Hawn iddeskriva lill-Evans Building bħala post li kapaċi joħloq ċentru ta' ħajja ieħor fl-istess belt, waqt li fakkar li għad trid tiġi rranġata l-binja tal-iskola primarja tal-Belt Valletta. Dwar in-negozji ġodda li qed jimbtu fil-Belt Valletta f'dawn iż-żminijiet, qal li l-privat qed iħossu komdu li jinvesti u li l-lukandi żaru lussużi u s-suq tal-belt huma xhieda ta' dan. Fit-tmiem id-diskors tiegħu, Dr. Muscat iddeskriva l-attivitajiet li se jiftħu s-siparju tal-Valletta 18 bħala ċans biex il-poplu Malti jkompli jingħaqad dejjem iktar. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg qal li jħoss sodisfazzjon kbir li jagħmel parti minn ministeru li qed jagħmel daqstant differenza fid-dera ta' pajjiżna u li permezz tagħhom spazji pubbliċi qed jingħataw lura lill-poplu. Dr. Borg faħħar ix-xogħol ta' ħaddiema involuti fejn qal li bibżulija dawn irnexxielhom ilestu kollox f'temp ta' 300 jum. Il-Ministru qal li wara snin twal li matulhom din il-Funtana ġiet minsija, tant li qatt ma ġiet inawgurata u tħallit fi stat ta' telqa li qatt ma kien jixirqilha, din l-amministrazzjoni ħadet l-azzjoni mistħoqqa u tefet ħarsitha fuq dan il-monument ċentrali għall-kultura tagħna. Semma wkoll il-fatt li x-xogħol beda taħt il-Ministru preċedenti Joe Mizzi waqt li faħħar il-kontribut li ta' dan tal-aħħar. Intant il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li dan il-proġett li sar b'investiment ta' 8,5 miljun euro sar bilan li jiżviluppa iktar spazji miftuħa għal pubbliku u bl-iskop prinċipali li jitneħħew il-karozzi tal-linja u l-konġġessjoni li kien hemm fil-pjazza. Dr. Mizzi żied li din il-pjazza l-ġdida se sservi bħala waħda mill-4 pjazzas prominenti li se jintużaw fil-Valletta 18 u fil-ftuħ ta' din l-età. Semma wkoll il-fatt li l-proġett sar b'konsultazzjoni mal-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità biex jiġi assigurat li jidħul għall-belt kapitali tagħna jkun wieħed verament aċċessibbli għal kulħadd.